Indiesli lom jaħdmular ta' Grikola fl-inħawi ta' Bulebel sejb u jisibu l-Partit Nazzjonalista ikompli jitkellem għalihom jekk il-gvern jibqa' jwebbes rasu li jiżgumbrhom mill-leliqi tagħhom. Hekk stqar il-Partit Nazzjonalista fis-stqarrija maħruġa mid-deputati Jason Azzopardi u Edwin Vassallom. Oriġinarjament Joseph Muscat rid jeqret aktar minn 120,000 metru kwadru ta' art ta' Grikola f'Bulebel u wara pressjoni li saritlu mill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament kien biddel fehmtu. Wara żjarat lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għamel mal-bdiewa fl-inħawi li kienu se jiġu żviluppati, Joseph Muscat kien qal li se jara li lanqas jintuża madwar 25% oħra tal-art li kienet identifikata l-iżvilupp f'Bulebel. Iżda issa l-Gazzetta llum kixfet kif l-avviżi ta' żgumbrament li nħarġu lill-bdiewa f'dawn il-ħawi għadhom ma ġewx irtirati. U li jfisser li mhux veru li Joseph Muscat għandu l-intenzjoni li jsalva din l-art agrikola, jfisser ukoll li bdiewa f'Bulebel għadhom imdendlin. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid li l-gvern wet ta' dak il-wiet u minnu fih jirtira l-ordnijiet ta' żgumbrament biex l-art agrikola li kien se jieħu bl-iskuża tal-estensjoni ta' żona industrijali tiġi rilaxxata u tibqa' tal-bdiewa li ilhom jaħdmu dawn l-eliqi għal ġenerazzjonijiet sħaħ. Jekk il-gvern ma jżomx kelmtu, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-vuċi tal-bdiewa f'Bulebel u tan-nies biex din l-art agrikola tiġi salvata mill-iżvilupp.